Fl-aħħar 4 snin l-ammont ta' nisa li sabu impjieg qabeż 18,000 ruħ. B'hekk l-ekonomija Maltija issa għandha 32% iktar nisa fid-dinja tax-xogħol. Qabża sostanzjali li tfisser li t-talenti u l-kapaċitajiet tan-nisa mhumiex jintilfu u li iktar nies qed jikkontribwixxu fl-ekonomija Maltija. Iżda biex jinkiseb dan ir-riżultat kien jeħtieġ li n-nisa jingħataw ir-riżorsi u l-għajnuna biex jibbilanċjaw id-dmirijiet tal-familja mal-karriera tagħhom. Fi żjara fil-kumpanija Silvercraft immexxija mill-intraprenditriċi Angela Sherry, il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona fakkar kif Gvern Laburista mill-bidu għaraf li għandu rwol importanti x'jaqdi biex jinkoraġġixxi iktar nisa jibqgħu jaħdmu jew jidħlu fis-suq tax-xogħol, fosthom permezz tal-introduzzjoni tas-servizz ta' child care b'xejn. Mbagħad hemm ħafna inizjattivi oħrajn illi wieħed jista' jsib permezz ta' inċentivi ta' taxxa, inċentivi ta' micro-invest, microcredit li jagħti permezz tal-Malt Enterprise u ovvjament il-fatt li niffavorixxu l-aktar il dawk in-nisa illi jew jerġgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol, jew jibdew jaħdmu għall-ewwel darba, jew inkella jiddeċiedu li jkunu huma l-intraprendituri u allura jibdew in-negozju tagħhom. F'dak il-każ True Malt Enterprise aħna nagħtu għajnuniet diversi. Cardona sostna li tul din il-leġislatura il-Gvern se jibqa' miexi fuq l-istess passi. Il-Ministru għax-xogħol Everest Bartolo rimarka kif fil-waqt li ta' kull sena naraw li tfajliet imorru aħjar fl-eżamijiet mill-ġuventur, ir-realtà tibqa' dik li għadna nitilfu nisa validissimi mid-dinja tax-xogħol, speċjalment fuq sma tal-inġinerija u x-xjenza. Għaldaqstant tenna li l-preġudizzji li għadhom jeżistu għandhom jinelbu. Id-direttur eżekuttiv ta' Silvercraft Angela Sherry irrakkuntat kif peress li l-kumpanija tagħhom jesportaw il-prodotti ta' sikwit kien ikollha laqat ma' kumpaniji barranin. Laqat li ħafna drabi kienet issib reżistenza għal fatt li d-deċiżjonijiet amministrattivi kienu jittieħdu minnha mara. Iżda b'determinazzjoni u persistenza komplet tmexxi l-kumpanija lejn l-aqwa żmien tagħha. Nisa bħal Angela Sherry li ħadmet u mexxiet kumpanija f'industrija dominata bl-irġiel sa mill-1972 żmien li fi kliema ma kontx tara mara iservu ta' eżempju ta' kif in-nisa m'għandhomx jaqtaw qalbhom, speċjalment illum il-ġurnata għaltinna istess. Jiena meta bdejt veru, batejt fis-sens li kont inħossni ħuta barra mill-ilma nkun f'xi meetings li fil-ġiel ma narax u ma raqqa segretarja. Ma kienet problema li. Biss illum il-ġurnata ngħidha li huma sens li illum għandhom l-opportunitajiet kollha. Il-bibien miftuħin għal kullum kien. Għaldaqstant appellat biex iktar nisa jaħdmu jistinkaw għal karigi għoljien biex ikollhom sodisfazzjon fil-ħajja professjonali.